Il-President tal-Partit Laburista Ramona Tart aċċettat rigal biex tmur fuq cruise għal vakanza b'xejn flimkien mal-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech. Dan ġie żvelat minn The Shift News fejn jidher li Ramona Tart qatt ma ddikjarat li ħadet dan ir-rigal. Din il-vakanza seħħet f'Mejju li għadda meta l-ITS kien għaddej b'diskussjonijiet mal-kumpanija Viking Cruises dwar il-possibilità li l-ħaddiema jinġibu Malta għal taħriġ. Kemm Pierre Fenech u anke Ramona Tart u sieħeb tagħha Andrew De Battista marru fuq din il-vakanza li bdiet minn Ancona fl-Italja fejn attendew ċeremonja ta' inaugurazzjoni ta' bastiment ġdid. U minn hemmhekk huma rikbu l-Viking Saturn u għattaw 5 jiem iduru ż-żona tal-Mediterran kollox imħallas mill-kumpanija. Ikkuntattjata minn The Shift News Ramona Tart qalet li ħanset għal titjiriet minnu lejn Malta iżda ma ċaħditx li ħadet il-cruise bl-aħlas. Anzi jistess ikkonfermat li marret għal din il-vakanza b'xejn biex tkun ma' sieħeb tagħha. Minkejja danni ma qalitx jekk afdaġ lil mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru Robert Abela li se tkun qed taċċetta dan ir-rigal. B'sorsi fl-ITS jgħidu li huwa stramp li Andrew De Battista fl-irwol tiegħu ta' Business Development Manager fl-ITS ikun mistieden għal attività ta' dan it-tip. L-istess De Battista jieħu dan l-irwol fuq rakkomandazzjoni ta' Pierre Fenech innifsu.